Jekk titla' il-baħar tal-lingwa, dejjem għandek tafas Maltiż. Jekk il-kotba qed jiġu bl-Ingliż, segwi l-passi li ġejjin. Sabiex tbiddel il-lingwa għal-Malti, għafas fuq it-tliet tikek hemm fuq. U għafas Settings. Minn hawnhekk għażel Languages. Biex iżżid il-lingwa Maltija, għafas fuq Add Language. Sib il-lingwa tal-Malti u għafasha. Issa il-Malti żdied mal-lingwi. Iddraggja il-Malti il fuq fil-lista. U issa tista' terġa' tmur lura għall-kotba.